Il-Konservatorju Vincenzo Buġġija li hu ħsieb 22 adolescenti f'żewġ tidjar residenzjali mhux se jkun qed iġedded ftehim li għandu mal-Gvern bħala Public Social Partnership meta dan se jiskadi fl-aħħar ta' din is-sena. Infurmat bid-deċiżjoni mill-istess konservatorju li jitmexxa mill-privat, il-Gvern minnu fih beda l-proċess biex b'mod gradwali u pjanat isib akkomodazzjoni alternattiva għaż-żgħażagħ permezz tal-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal u l-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS. Il-Ministru Michael Falzon ħabbar dan waqt li fil-Parlament kienu qed jiġu diskussi l-estimi għall-Ministeru li hu responsabbli minnu. Falzon ukoll giddeb l-allegazzjonijiet u l-biża li prova jnissel pubblikament id-deputat tal-Oppożizzjoni u llum kandidat nazzjonalista għall-Parlament Ewropew David Aġus fl-aħħar jiem meta nsinwa li kienet id-deċiżjoni tal-Gvern li jagħlaq il-Konservatorju. Vincenzo Buġġija kien filantropu kbir, kien persuna illi ħalla ħafna proprjetà basta tintuża għall-użu soċjali. L-FSWS u lanqas il-Gvern ma hu responsabbli għat-tmexxija ta' Konservatorju Vincenzo Buġġija. Hekk hemm xi ħadd li mhux se jsir hekk illi jista' jagħlaq il-Konservatorju huma l-Board of Trustees. Ħanserraħlek moħħok. Le, il-Konservatorju mhux se jingħalaq għax dak hemm parti oħra li ħatibqa' tintuża. Dan meta Aġus li hu l-kellim ewlieni nazzjonalista għal politika soċjali u membru tal-Kumitat Parlamentari dwar dan suppost jaf sew li l-Konservatorju mhux proprjetà jew xi entità tal-Gvern. Bil-maqlub il-Ministru Falzon spjega li l-Gvern saħaħ il-ħlas li kien jagħti lill-Konservatorju fl-aħħar 10 snin fejn mis-somma ta' 564,000 fil-baġit tal-2012 din is-sena telat b'45% għal 819,000 euro mill-vot fil-baġit tal-Public Social Partnerships li b'kollox ilaħħaq 12 miljun euro. Issa wara d-deċiżjoni tal-Konservatorju, il-Ministeru u l-FSWS se jkunu qed jirrilokaw lill-adolescenti fi 3 istituzzjonijiet differenti u ġodda fl-aħjar interess tagħhom. Il-Ministru Falzon qal li għal raġunijiet ta' sigurtà u privatezza ma kienx se jgħid fejn se jkunu rilokati. Minkejja dan tenna li saru l-arranġamenti kollha neċessarji biex ikomplu bit-tagħlim tagħhom waqt li se jkunu taħt il-kura ta' staff speċjalizzat bi snin twal ta' esperjenza maqsumin fi 3 gruppi ta' support workers u carers. Bekk issa l-FSWS se jkollha 10 tidjar residenzjali għal minuri protetti b'care order u 2 postijiet oħra għal kura ta' wara waqt li dawn ikunu qed jaqilbu minn sistema ta' kura alternattiva għal ħajja indipendenti. Dwar il-ħaddiema tal-Konservatorju, l-Ministru wkoll qal li għalkemm dawn qatt ma kienu impjegati direttament mill-Gvern, l-FSWS żammet kuntatt mal-Union li tirrappreżenthom u ħeġġiġhom biex jimplikaw mill-ewwel għal numru ta' vaganzi li jeżistu fis-settur pubbliku biex jibqgħu f'impjieg appena jingħataw itemmu s-servizzi tagħhom mal-Konservatorju Vincenzo Buġġija.